Se nkun qed nipproponi azzjoni konkreta fl-eżekuttiv ta' nhar il-ħamis biex naslu għal soluzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żvela dan waqt intervista ma' Father Joe Borg fuq l-istazzjon tar-radju 103. Hemm diversi opzjonijiet. Jiena l-opzjoni li qed nikkonsidra dejjem tkun l-iktar waħda li tagħmel l-inqas ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Open, it's something that we need to decide. Il-ħamis jiena jgħat Eżekuttiv. Ġifieri jiena ara tara Qed semmejt xi ħaġa konkreta. azzjoni konkreta. Azzjoni konkreta. Ma ġifieri mhux ma ġifieri inti ħsibt aħna mela l-ħamis niġi hawn nisfela kollox. Adrian Delija kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet ta' Father Joe Borg dwar dak li se jkun qed jiġri fil-jiem li ġejjin b'rabta ma' sitwazzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista. Tul din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb ukoll domandi dwar l-imprenditur Jorgen Fenek, fejn qal li hu kien jaf lil Fenek bħalma jaf lil persuni oħra fin-negozju u mid-dinja professjonali, iżda li qatt ma kellu ħbiberija intima miegħu u qatt ma mar jikol miegħu wara li sar magħruf li Fenek kien is-sit tal-kumpanija 17 Black. Adrian Delija tkellem kemm dwar il-kuntratt skandaluż tal-Electrogas kif ukoll dwar dak tal-Vitals. It-tnejn kuntratti li ġew ikkritikati bl-aħrax mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u qal li l-Gvern huwa qarwien mill-valuri. Gvern li huwa qarwien mill-valuri, illi huwa totalment imnezza minn kwalunkwe prinċipji, direzzjoni, idejat. Huwa spjega kif il-Partit Nazzjonalista għandu proposti lesti u konkreti fl-infrastruttura, it-turizmu, it-trasport, l-edukazzjoni u l-ambjent fost l-oħrajn biex titjib verament il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm l-intervista billi reġa' saħaq li kull deċiżjoni li se jkun qed jieħu fil-jiem li ġejjin se tkun dejjem fl-aqwa interess tal-partit. Iva nikkonsidra li immur għal-vot ta' fiduċja ieħor, però dak li ħan iddeċiedi u għandi diġà f'moħħi ħafna li qed niżen u qed nisma' pariri u mingħand diversi li huma ċert li jħobbu l-partit tagħna manka minn barra ħalli nisma' l-idejat tan-nies ħajkun fl-aqwa interess tal-partit. Kristina Majra, għal Net News.